Se tiżdied korsija kontinwa tul it-triq kollha mir-roundabout tal-Armir fid-direzzjoni lejn it-terminal taċ-Ċirkewwa fi proġett infrastrutturali ġdid li se jitlessa sa qabel is-sajf biex min ikun se jaqsam il-Fliegu jasal sat-terminal iktar malajr. Ħabar dan il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet li spjega kif mal-esperti tekniċi ta' Infrastructure Malta sar xogħol biex tinsab soluzzjoni ħalli l-karozzi li jitilgħu lejn Għawdex ikollhom żewġ korsiji minflok waħda mill-Armir sa ċirkewwa. B'investiment totali ta' 7 miljun euro dan il-proġett se jsir fuq firxa ta' 2 kilometri u nofs u l-ewwel interventi se jibdew fuq it-triq mir-roundabout tal-Marfa fid-direzzjoni lejn iċ-Ċirkewwa. Waqt żiara fiċ-Ċirkewwa uffiċjali ta' Infrastructure Malta spjegaw kif l-istrutturi tal-ħadid li jfirdu l-karreġġjati se jinbidlu u minflokhom se jsru strutturi tal-konkrit li huma ċertifikati li joffru l-aqwa sigurtà. Dan se jagħmilha possibbli biex jintrabaħ iżjed spazju li jista' jintuża b'mod aktar effettiv. Se tinbidel ukoll l-istruttura eżistenti tal-pont ta' fuq il-mina li tagħti lejn il-mol tan-nofsinhar wara li saritlu ħsara estensiva kawża tal-elementi. Il-Ministru Chris Bonnet spjega kif b'dan il-proġett se tonqos il-konġestjoni tat-traffiku u tiżdied l-organizzazzjoni fiż-żona biex jiġi faċilitat il-vjaġġ għal kull min jaqsam il-Fliegu. Konxi li pereżempju Għawdex kellna żieda tul dawn l-aħħar xhur ta' vetturi li jridu jitilgħu fil-Gżira Awxija. Nafu li fis-sajf ovvjament dawn il-vetturi ser jiżdiedu u se jkun hemm ukoll challenges sa' trasport pubbliku biex ikun jista' jasal lejn il-vapur. U għalhekk se jkun hemm iż-żieda ta' iktar lanes għal Għawdex imma mhux sammissu xejn bil-ġemp, jiġifieri mhux sammissu natura ħanużaw l-ispazju illi għandna ħanużaw dak illi hemm biex inwasslukom iktar malajr lejn il-vapur. F'dan il-proġett se tingħata importanza wkoll liċ-ċiklisti u l-karreġġata ta' roti eżistenti fit-triq mir-roundabout tal-Marfa sa' ċirkewwa se tibqa' kif inhi u anke titwessa f'ċertu żoni filwaqt li se tiżdied rotta alternattiva biex iċ-ċiklisti jgħaddu mill-Armir sal-Marfa. Ittieħdu wkoll il-prekawzjonijiet kollha biex ma jingħalaqx l-aċċess għal partijiet ta' madwar it-terminal għal ħaddiema u biex ma tinħoloqx konġestjoni li tostakola s-servizz ta' trasport pubbliku jew xi servizz ta' emerġenza.